Kif qed tagħmel intlili? Kien naqa' kumment defensiv li ma karatterizzax il-bija tal-konversazzjoni. Però prepara ruħi. Qed tibni każ. Tinstema' isa xi ħaġa mill-Joseph Muscat playbook. Refaħħa fil-komma għalli jista' jkun. It-siju ta' Jorgen Fenech. Nibdew naraw ir-riżenji tal-persekuturi mhux għax jibbiżaw, għax l-istat mhux jipproteġihom. Jason Azzopardi jaf li qed jikdeb huwa l-iktar MP voċiferu kontra l-korruzzjoni. Hemmhekk jibdew il-problemi spiex tal. Hemm affarijiet li mhux posti niddefendihom. Inżid ma' dak li għattint fuqu affarijiet oħra li rrid ngħid fuqu. Qegħdin fl-2021 u għad m'għandniex data għal ġuri tagħhom. Dawn huma band cops, dawn huma il-pulizija korrotti. Fl-Italja, fl-Istati Uniti fejn jiġġieldu l-mafja fil-postijiet differenti għandek proċessi apposta għall-mafja, infrastruttura ta' protezzjoni għall-uffiċjali tal-Istat, aħseb wara ta' Jorgen Fenech, aħseb wara ta' Maksar, eċetera, eċetera. Malta jajruni ħafna fuq trasport pubbliku, għawdex, rridu jagħmlu li monument bit-trasport pubbliku, għax il-karozza tal-linja kienet taħdem bil-imġar sar-Rabat u forsi kienet mur tinżel darbtej Mars għal-Forn. Jien niftakar kienet car park miżbla kif tidħol il-belt. Lawrence Gonzi deċida għall-Parlament ħanibnih. Kien hemmhekk din l-atmosfera ta' fuck it? Fuq xi affarijiet ieħor. Il-qaħba li kienu jużaw kienet pajjiżek u pajjiżi.